is-sena. Li Mary Rose Mallia kantanta brava jafu kulħadd. Imma aktar minn hekk hija persuna maħbuba ta' ġewwa illi bosta Maltin jixtiequha bħala il-ġara tagħhom. Forsi barra mill-kwalitajiet artistiċi tagħha hija din is-simpatija li tagħmilha tant speċjali. Mary Rose bdiet kanta kmieni u l-ħila u t-timbru partikolari tal-vuċi tagħha mill-ewwel laqtu lil bosta, tant illi ta' 15-il sena rebħet il-Festival tal-Kanzunetta Maltija u dan għamilha popolari fix-xena Maltija u anke f'festivals barranin. Imma l-popolarità tagħha tqawwiet fl-1971 meta l-awtur Joe Frigieri u l-kompożitur Charles Camilleri għażlu lilha biex tinterpreta d-diska Long Plane Għanjiet minn Malta. Bgħad ta' kanzunetti mill-isbaħ bħal Il-Festa, It-Tfajla tal-Irdum, Rajt Raġel, Il-Bejja tal-Ward u l-Ponta u t-Trummina, illi għalihom għadha popolari sal-ġurnata tal-lum. Min hawn infetħet quddiem Mary Rose karriera sabiħa illi ħaditha f'posta pajjiżi bħala ambaxxatriċi tat-talent Malti, l-Ingilterra, l-Italja, il-Libja u t-Turkija, l-Awstralja u l-Kanada u fil-Ġermanja fejn Mary Rose jew aħjar Mary Charles kellha suċċess ġmielu. Iżda Mary Rose ma wafqitx fil-kant u daħlet ukoll drama fejn komplet tisraq qalb il-pubbliku Malti. Min ma jiftakarx il-partijiet li ħadmet tant ħila u simpatija fid-drammi u sensiliet bħal Ir-Roni, Vaganza f'ħal bla ras, Il-Madonna taċ-Ċoqqa u l-famużi simpatiċi. Dawn iż-żewġ ħiliet ta' Mary Rose il-kantu reċtar imbagħad joħorġu fl-aqwa tagħhom meta jissieħbu flimkien fi musicals bħal di King and I, Spiru Ċefaj taħt Tliet Saltniet, Żieza tal-Flagship, Carmen Abdilla u fir-rock opera Ġensna u bosta operetti oħra bħal The Fledermaus, Orpheus in the Underworld, The Merry Widow, The White Horse Inn, The Land of Smiles, Ċinċilla u Il-Pajjeżi dei Campanelli. Il-kwalità bħall-inbit tajjeb ma teħżinx imma tibqa' titjieb u tirfina. Tantu hekk li skont ma qalulna ma jdumx ma joħroġ fis-suq album ġdid f'jamant ta' kanzunetti bl-Ingliż ta' Mary Rose, verżjonijiet bil-Malti u bit-Taljan. Grazzi Mary Rose, brava, se nibqgħu insegwuk. U hekk, sinjuri, b'ċabċiba nilqgħu fostna lil Mary Rose Mallia. Grazzi. Mary Rose, grazzi tal-kontribut tiegħek fix-xena mużikali u kulturali f'Malta ta' is-snin kollha. L-ewwel grazzi titmur il-poplu Malti. Għaliex dejjem segwini u dejjem appoġġani. Kull ma milt appoġġani dejjem. Grazzi Mary Rose. U issa il-pjanijiet tiegħek smajna l-album li ser tkun qed toħroġ? F'nofs Ottubru ħajoħroġ dal-album worldwide biex ngħidlek u ħajoħroġ Malta wkoll. U jiena gburija illi ħajkolli anke siltiet illi ħanamluhom bil-Malti wkoll. Dawk li se joħorġu single minna hemm verżjonijiet bil-Malti wkoll. U anke rrid ngħid ukoll li l-mużiċisti li daqew fl-album, il-recording studio huwa tal-Ito, ġifieri il-mużiċisti kważi kollha Maltin, li Luca Colombo li kitarristi ġifieri, imma jien fejn nista' ndeffes il-Maltin. U l-kittieba tal-lirika kollha Maltin. Proset. U ġifieri għax jiena gburija, jiena gburija bil... U aħna gburin bik. Grazzi. Ngħidu issa wkoll il-Manuel Mifsud, professur tal-Insin Malti u kantawtur wieħed mill-pjonieri tal-Għanja tal-Poplu biex jingħaqad magħna fuq il-palk sabiex jippreżenta t-trofew. Grazzi. X'nintaqgħu dal-aħħar mar. Intajna fl-istudju. Nixtieq ngħid ukoll li fl-album għandi żewġ kanzunetti li huma kompożizzjoni ta' kompożituri Maltin ukoll li huma importanti ħafna f'ħajti. Waħda ta' Paula Bela u Charles Flores u l-oħra ta' Dominic Gallia u Ray Mahoney. Grazzi tal-li il-mużika tiegħek mal-kantanti u komposituri u mużiċisti Maltin ħankun nistgħu nisimgħu wkoll fuq dal-album barra minn xtutna. Thank you. Grazzi.
U grazzi tal-4 kelmiet li ktibtli. Issa, żommu li naqra. Nispera ma nkissirix. Sinjuri, għalikom Mary Rose Mallia. Mela, ħanibda biex ngħidlek b'silta minn album li għadu sejjer tajjeb ħafna sissa, kompożizzjoni ta' Charles Camilleri u Joe Frigieri. Joe Frigieri wkoll huwa awtur għal-qalbi wkoll ħafna għaliex bdiel il-karriera u nista' ngħid li later on ħankantalkom xi ħaġa oħra tiegħu wkoll. U il-kliem mirqum tiegħu huwa xi ħaġa li jidħol f'qalbek. U min ma jafx l-album kollu ta' dan l-awtur ta' Għanjiet minn Malta, jisimgħu kollu għaliex il-popolari huma sbieħ imma l-oħrajn huma poeżija mirquma ħafna, ħirġa mir-ruħ. Però illum hija festa, illum għalaqt 50 sena karriera jiena u nixtieq li nibda bil-festa. Grazzi. Nixtieq ngħid ukoll proset il-Kumitat tal-Għanja tal-Poplu għaliex wieħed mill-uniċi festival illi jitkantaw il-kanzunetti bil-Malti. U jekk joġobkom għax qed nitilfu l-identità tagħna. Tajjeb li nerġgħu nborru għal kanzunetta Maltija. U anke min jippreżenta fuq ir-radju u fuq television jgħidu ta' min il-kanzunetta għax il-kompositur l-awtur imsieken importanti ħafna huma kreawa. Jekk inti ma jkollokx żiemel tajjeb biex ittellaq bih, inutli jkollok vuċi tajba jekk ma jkollok song tajba. U oħra, wieħed mill-festivals li għandna orkestra bħal di qed takkompanjana. ċabċipa kbira. Proset. U issa morru għal ġensna, hija rock opera
ta' Paula Bela li hija qalbi ħafna u din il-kanzunetta hija dedikata lil Malta, però jisimha din l-om. U minn mindu mietet il-mama inħossa iżjed. Għalikom din l-om. Grazzi. U issa xiera, meta konna sa nagħmlu dal-musical, Paula Bela kien għal il-Renato għallu il-Mary Rose ħantu għaparti tas-Saħħara, għallu miskrina Saħħara sa tagħmluha, imma kemm ġabit li risk Paul. Baqgħet il-waħla miegħi u l-kliem li kitib li ġew friġġieri. Issa qed taraħ fl-udjenza nixtieqkom ta' toħxab ċipa. Għax veru bravu. U kull fejn immur, dal-aħħar mort anke Dubai u kantajtilhom jissaħru warajja dil-kanzunetta. Allura nixtieq li nkanta, nixtieq nkun saħħara veru, illi natikom is-saħħa lil kollha, il-kollha kemm intom. Għaliex dik hija l-iktar importanti hux.
Mux saħħara ħażina, saħħara tajba. Ejja, Paul, doqli għax namlek żrinġ. Tajtni qata jażażuh minn tas-sinjuri. Awa inti, ja nobli tal-ibliet. Alessandru il-tewlieni Isabella. Min kien jgħid li sensibek tad-daħid. Tajtni qata imma rastek palli rajtek. Dak moħbi titlamu fil-manta. Xebba ħelwa marta l-qalbi kolli naħseb. Ġibek lejla fil-kampanja minn tixħamar. Jiena s-saħħara dawieta fin taf jek tridni fejn issibni. Għal xi ħabbi għal xi ħodd m'għandek li trid. Jiena s-saħħara dawieta fin taf jek tridni fejn issibni. Għal xi ħabbi għal xi ħodd m'għandek li trid. Tittabru għax twelittu tas-sinjuri. Tarsu lejna, palli kieku konta trab. Imma ngħidlek Alessandru d'Isabella. Tiġi bżonni u malajr issir tħallab. Iwa lanqas ma tatini kemm nitrejja. Grazzi ħafna, ngħid mit-tixmilla. Xebba ħelwa malli tajt li noħta bielek. Kelma waħda u titlaq biha lejn id-dar. Jiena s-saħħara dawieta frin taf jekk tridni fejn issibni. Għal xi ħabbi għal xi ħodd m'għandek li trid. Jiena s-saħħara dawieta frin taf jekk tridni fejn issibni. Għal xi ħabbi għal xi ħodd m'għandek li trid. Jiena s-saħħara dawieta frin taf jekk tridni fejn issibni. Għal xi ħabbi għal xi ħodd m'għandek li trid. Jiena s-saħħara dawieta frin taf jekk tridni fejn issibni. Għal xi ħabbi għal xi ħodd m'għandek li trid. Ej! Grazzi. Grazzi il-poplu Malti kollu. Għax ittuni kuraġġ biex nibqa' sejra. Sinjuri, Grazzi. Mary Rose Mallia. Zaqqa mimlija. Prosit, Mary. U naħseb Mary tibqa' wkoll magħrufa għall-umiltà li għandha. Għax għamlet suċċessi kemm Malta kif ukoll barra, baqgħet il-mara li kienet. Kulħadd iħobba u tgħin lil kulħadd. Sinjuri, Mary Rose Mallia. Importanti dik. Grazzi. Grazzi ħafna. Għantik bewsa. Jekk ma toqgħodx ma tkunx xi. Importanti dawku. Grazzi Ejja, Mary. Mark, kemm inti slow. Awguri, Mary Rose. Dan għat ikun wieħed mill-atturi perċibes. Grazzi. U int, sinjur, darbora toħroġ bil-fjuri u tħallini waħdi biex tidher gustus. Miskin. Xorta tisraqi l-xena. Sinjuri, Kim! U għawek, Mary Rose, għandek is-sikina biex taqta l-kejk tal-okkazjoni. U intom, bibti għaj, inaqdu miegħi biex flimkien nagħtu ċabċikbar kbira mistħoqija lil Mary Rose. Mela wieħed. Mela tnej. Musta naqta wiċċi ta'. Ek. Brava. Saħħitkom. Kolla kemm intom. Issa Mary Rose, jenu Mark, ħadna kedda, sewa biex nġorru huwek. Issa ħaqna biċċa, Anke nofsu jekk kitri. Thank you. Għax ma rix nerġa' nitlef il-fiker. Issa mux se tmur id-dar ek vojta? Mela, mux. Rose Mallia zaqqa memlija. Insoba, sissa vojta kienet, issa nimlija. Mela, mlija sew. Sinjuri, Mary Rose Mallia. Inħobkom ħafna. Grazzi ħafna. Mela. Għedin issa wasal iż-żmien, il-ħin biex naraw daqsxejn nibdow naraw ir-rebbieħa minn huma